Waqt programm fuq l-istazzjon tar-radju tal-Knisja l-RTK kienet diskussa d-deċiżjoni tal-MEPA li tirrifjuta l-permess biex il-Kulleġġ Santu Wistin jibni estensjoni li tilqa' tfal tal-primarja. Is-sindku nazzjonalista tal-Pieta Malcolm Mifsud qal il-ħamis li għadda meta saret il-protesta ħdejn Kastilja ħadd ma kien jaf għal xiex qiegħed hemm. Kien hemm tifel ħaseb li meta tala Kastilja dik il-skola ġdida jiġu laqas kienu jafu l-iskop għaliex kienu qed jipprotestaw. Is-sindku Malcolm Mifsud akkuża lit-tmexxija tal-Kulleġġ b'ebbużija tar-ras. L-ebbużija tar-ras ma titlobx li at the end of the day li dan il-proġett jitkompli kif inhu u naħseb iridu jmorru back to the drawing board. Bitweġiba l-allegazzjoni ta' Malcolm Mifsud il-residenti kollu ma kontra dan il-proġett, ir-rettur tal-Kulleġġ Santu Wistin Fadar Xerri qal li tal-Pieta huwa biss Malcolm Mifsud li qed jitkellem fil-pubbliku kontrih. Il-fatt huwa li dawn ir-residenti huma jew iħirsa qegħdin hemm imma dejjem hu jidher u din dejjem jidheru. Dawn naħseb jistgħu jidhru jien. Il-perit Manigalja qal li dan il-permess kellu joħroġ bid-dritt bid-differenza mill-proġett ta' Bepil Belt fejn kellha ssir eċċezzjoni biex jinħareġ il-permess meħtieġ. Dan kien permess ikellu joħroġ bid-dritt u mhux issir eċċezzjoni għalih, dan mhux il-proġett ta' Bepil Belt fejn saret eċċezzjoni li tagħna it-triq arterjali tal-Belt Valletta issir eċċezzjoni biex nibnu bini ħdej bini skedat ħdej iswar, dan bini illi kien in line mal-policies kollha. Ir-rettur Fadar Xerri qal li faċċi ostakli għal dan il-proġett minkejja li tkellem għall uffiċċju tal-Prim Ministru diversi drabi. Tlajt l-uffiċċju tal-Prim Ministru erba' darbiet għaliex il-permess ħaġa tal-iskantament juħu sentejn għaddej u jeħel fuq ma' persuni partikolari, Uffiċjal tal-MEPA li kien mistieden għal dan il-programm irrifjuta li jipparteċipa bl-iskuża illi hemm appell pendenti.